Nsalem lil kulħadd, semmija kollha, il-lejl tajjeb. Illum dan huwa t-tieni programm tiegħi fuq iskamra sportiva u ħanitkellem fuq l-andament tal-logħba bej Arsenal kontra Nottingham Forest. Mela bħala logħba nista' ngħid li l-logħba kienet ikkontrollata sa 80 minuta. Kif rajna ħafna domena u l-aspett tal-logħba bażikament sa 80 minuta. L-aħħar 10 minuti għamilni kemm xejn diffiċli għalina nnifisna. L-ewwel nofsija logħob Nottingham Forest għalqu l-ispazju kollha, kienu vera intelligenti u nagħtu mertu l-coach tagħhom il-Cooper li ħareġ bil-formazzjoni ta' 3-4-3 meta l-holding midfielders u l-wing backs dew jiġu flet ma' wara u bekk dew jiddefendu b'6 sorry b'8 minn kienu flet literalment. Fuq minn naħa tal-Arsenal kif rajna l-line-up u l-ħadd jisura naqas tramba l-ħaġa ta' party right back, però ma parti is-season li għadda kellu ħafna li beda jilgħab bħala right back position. Imma iktar kemm ma beda jgħaddi il-partita bdejna nifhmu għaliex Arteta ddeċieda li jilgħab il-party right back. Mela, parti ħafna mid-drabi xin beda jkollu ballum u kemm qasam qudiem u kemm qasam lura biex nerġgħu nibdew il-logħob, beda jidħol lejn in-nofs. U dan beda jħalli spazju kbir il Saka. Fejn Saka kellu spazju fejn jkun jista' jew jipprova joħloq xi ħaġa dejjem one situation mal-wing back tagħhom. Fil-fatt il-gowl li vera gowl ġie minn żball tagħhom, però il-gowl ta' Saka kien apparti l-nadija jieħu l-mertu kollu Saka għax il-moviment ta' ġismu kif inixxulu jaqbes plejer u jġibu fuq saqajh u jdawru ġarrak ma' xibka kien verament strumentali għalija il-gowl. Imma sta' nifhmu iktar għaliex Arteta rrid jilgħab il-parti bħala right back position. Kien hemm majdut li qabel il-logħba Gabriel Magalhaes kien ma jiflaħx u bekk kif Ben White ċentrali u l-parti right back. Nista' ngħidu fuq Martinelli għalija fl-ewwel ħaf kien l-aħjar plejer tagħna, il-mod kif beda jinżel jgħin jattakka kien strumentali reġa' inkollu eżempju kif tarmunta fil-ballun ma' Warrior ir-recovery run tiegħu just kienet 3 seconds. Numru nexu jieħu l-ballun bla fawl u rġgħu nibdew nilagħbu. U mbagħad fuq l-offensiv Martinelli kellu offett kbir, rabaħ il-ballu waħdu baqsir mal-linja u mbagħad għamel dik il-mossa ġmil ta' mossa u ġab il-Nketiah ġal-kaxxa u Nketiah wkoll għamel body feint u nexxu l-iskulja u jaddeħ kemm fuq Net Turner. Nketiah nsemmu l-Nketiah nistgħu ngħidu li f'dawn l-aħħar 16 partita li bedgħu nexxu l-iskulja 14 gowl. Sa ġimgħatilu konna qed ngħidu għax għandna bżonn striker, xorta dak il-ħsieb jien li għandna bżonn attakkant dak il-fox in the box. Però għalija Nketiah bil-mod kif kienet jilgħab u qed jilgħab u kif qal Arteta li qatt ma ġġib plejer fuq fi training u qallu li ħaqqu jilgħab. Jien għalija għandu applaus bil Nketiah li qal l-Arteta għamlu. Għallu feċi li less u kif għajna kontra l-Nottingham nexxu li jiskurja. Il-Nottingham kif qed tajjeb l-ewwel peress li kważi minn minuta sħaħ jiddefendu. Kull ma ħallu għalih ċans wieħed ta' Brennan Johnson meta ġie minn żball u mbagħad boli ċentrali ta' daqqa ta' ras wara d-difiża tagħna u ġie waħdu u hemmhekk in-Nottingham kellhom jiftħu l-iskor. Pero Brennan Johnson tafal ballun barra. Rajna wkoll l-inġiri ta' Timber li kemm xejn inkwetanti għalina supporters, skont sorsi llum dew jgħidu li mid-dera
għandu cruciate f'kunteħ, ġuri dik irridu naraw kif tiżvolġi l-istorja. Però bħala logħba l-aħħar xi minuti wara ġabu 2-1 kellhom ċans ieħor ukoll fejn ġibu drox indaħal Awoni għal Nottingham biddilna għall-logħba. Il-Nottingham kulħadd jaf kemm huwa tim fiżikali u mhux dak it-tim tekniku ta' bil-ballun. Allura xibdew u biex indaħal kurjati wkoll iktar u iktar bdew jiddominaw is-saħħa. Eżempju, kien hemm momenti għamilna ġiex minuti taħt pressjoni li il-50-50 ball laqas bdew nirbħuhom. Bdew jirbħuhom huma. U hemmhekk batejna naqa' ma irnexxielna noħorġu b'rebħa. Dak kollox minn naħa tiegħi fuq il-logħba tal-partita. Issa għaddu għal-reklami u għal-reklami ħajidħol il-Kopajt biex jagħtikom il-espressjoni fuq il-logħba bejn Liverpool u Chelsea. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser jkun qed jorganizza sejl fejn matulu inti tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-bejgħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll fuq il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbub li għandna ġewwa Bilkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida li qed noffru, inti taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja minnu fil-futur. Skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Segwa ġet tal-kamra sportiva, inna ma nitaqgħu żmien twil, kuntent ħafna li qed nerġgħu nkunu magħkom wara pawża matul is-sajf. Niskuża ruħi forsi jekk ma kontx qed nagħti l-analiżi tiegħi wara kull logħba fil-pre-season, però nemmen il-pre-season hija temm biex il-tim jidra xulxin, speċjalment meta jkollok ħafna departures kif kellhom mill-Liverpool u wkoll incomings ġodda, allura wieħed ma jkunx għalija personali mhuwiex fair li jkummenta fuq il-pre-season, però llum reġa' beda l-Premier League, illum beda reġa' l-istress għas-supporters tal-Liverpool, kienet logħba ħafna bilanċjata fis-sens għalkemm iċ-Chelsea kienu ħafna aħjar xorta minna sa ċertu punt il-Liverpool dal-aħħar ma' Chelsea tista' tgħid l-aħħar konfronti tagħhom speċjalment kienu dejjem ta' draw.
ħlief meta rebħu t-tazza, żewġ tazzi fuq iċ-Chelsea kien hemm il-penalties u l-competition kienu rebħuha bil-penalties. Ġifieri Chelsea u Liverpool huma żewġ clubs li dejjem kienu close. Qabel ma nkompli l-analiżi tiegħi u ngħid nitkellem aktar dwar il-logħba tal-lum li kellna wara nofsinhar wara dil pawża kif qedtilkom diġà fis-sajf tas-sajf. Nixtieq nirringrazzja lil Jude Samuel Kawki tal-li kien magħna l-istaġun l-għadda, supporter tal-United, u qed mis-supporters tal-United li nirrispetta ħafna u ħanimmissjah ħafna fis-sens kellu impenji oħra personali u ovvjament kellu jħalli l-kamra sportiva, però wieħed m'għandux jinsa l-Jude wieħed li kien jikkummenta b'mod ġust u dejjem ħadd pjaċir nisma' l-analiżi tiegħu. Kont ngħidilkom difensur Jude Samuel Kawki nara naqallum kif il-logħba tal-lum ħawditni. Nixtieq nagħti merbħa speċjalment il-YouTubers il-ġodda, speċjalment lil Ġan u lil Kert li għadu kif tkellem qabli. Nimmaġina ġej xi staġun fejn ikun hemm ħafna botti bejnietna l-Arsenal tranġaw ħafna u kif ukoll il-United qed naraw li saħħew it-tim tagħhom ukoll. Jalla jkollna staġun pjaċevoli, jalla nħobdu pjaċir naraw it-tim tagħna u jalla wkoll jkollna ċans issa li żdiedu l-YouTubers mill-Premier League ikollna ċans ukoll meta jilagħbu l-Liverpool kontra Arsenal u kontra United ikollna ċans nagħmlu tipo ta' interactive session bħalma kellna fil-passat, speċjalment meta kellna bħal-passat jiena wġud. Logħba li nżilna fil-ground iż-żewġ timijiet b'ħafna ħsibiet fuq moħħna, speċjalment il-managers tal-żewġ timijiet. Jurgen Klopp u Pochettino, it-tnejn iż-żewġ owners tal-clubs kienu qed jiġġieldu biex nieħdu il-Moises Caicedo. Moises Caicedo prefera li jmur ma' Chelsea. L-offerta tal-Liverpool għada l-unika offerta li daħlithom il-Brighton Football Club, irridu naraw kif ħajsvolġi dan it-transfer, però wieħed żgur jissaponi li Caicedo għamilha ċara via l-aġenti tiegħu għalkemm fil-bidu kien hemm dak il-ħiel u kif qalu diversi ġurnalisti reliable fosthom Fabrizio Romano u David Ornstein li il-Liverpool ftemmu mal-Brighton u l-offerta ġiet accepted. Dak konfermaħ Jurgen Klopp ukoll, però Caicedo baqqa sal-aħħar ma ġiex lej il-klabb tal-Liverpool għax il-ħolma tiegħu kienet li jingħaqad ma' Chelsea Football Club. Il-Chelsea Football Club illum rajna klabb li nbidel totalment, Pochettino organizzhom ħafna aktar u kif ukoll ħanaraw skwadra ħafna tajba min-naħa tiegħu, speċjalment ikollhom il-Caicedo llum rajna x'kapaċi huma jagħmlu. Il-klabb tal-Liverpool għalija nirringrazzjaw l-Alla li ma kellhomx il-Nkunku available mhux qed ngħid li Jackson ħażin, però Nkunku kien itina aktar hard time. Illum il-Liverpool bdew tajjeb ħafna, bdew il-logħba minn fuq, goal sabiħ, pass eċċellenti ta' Mohamed Salah il-Luis Diaz plejer li kien nieqes l-istaġun l-għadda u jaf hekk ikollna nkunu naqallaki fil-fitness jaf nieħdu pjaċir aktar naraw l-attak tal-Liverpool. Però x'għandhom l-attak x'għandhom l-iskwadra tal-Liverpool nieqsa għalkemm darba għandhom l-attakk jagħtem s'issa komplut il-midfield telqu ħafna fair players fosthom. Chamberlain, Milner, Naby Keita, telaq ukoll Jordan Henderson, il-captain l-ex-captain tal-Liverpool u telaq ukoll Fabinho. Tgħidu li inti taqbel ma li ġara jiena Fabinho xtaqtu baqa' hemm, speċjalment hekk ma xtajniex defensive midfielder u konna nżommuh sakemm nixtru defensive midfielder ġdid. Hekk hu xtaq jitlaq minn hemm u jekk hu ma nafux aħna xejn fil-background ma nafux x'intqal jekk hu ma kienx fil-pjanijiet ta' Jurgen Klopp. Jiena Fabinho personalment kien plejer li jogħġobni ħafna. Illum rajna nuqqas ta' defensive midfielder u rajna nofs ibati ħafna speċjalment Cody Gakpo li beda jħalli ħafna minn nofs miftuħ. U McAllister u Szoboszlai ma kienux qed iż-żewġ by the way li huma żewġ akkwist il-ġodda ma kienux qed jagħmlu x-xogħol propja tagħhom. Għalkemm McAllister huwa plejer kbir u jaf jilagħblek il-pożizzjoni tan-number 6 tad-defensive midfielder, xorta waħda McAllister u Szoboszlai biex ingawduhom aktar jekk irridu nagħmlu l-formazzjoni ta' 4-3 irrid ikollhom dak id-defensive midfielder li jaqdilhom in-nofs mad-difiża u dik ma kienitx. Hemm
Fil-fatt il-Liverpool illum fin-nofs batew ħafna bħalma bagħtu l-istaġun l-għadda għax in-nofs ma kienx qiegħed kompatt biżżejjed. X'tajdu li x'taħseb dwar dil ħaġa fil-fatt nemmen li ma konniex tajjeb meta kien hemm il-midfield ta' Szoboszlai, McAllister u Gakpo u rajna d-differenza meta daħlu Harvey Elliott, Ben Doak u Curtis Jones. Ben Doak ovvjament kien il-plejer li replaceja Mohamed Salah ma ħarġ gost, fimni din ma ġrax l-ewwel darba, illum kien irrabjat ħafna u nimmaġina li waħda mir-raġunijiet li kien irrabjat għalkemm Salah huwa wkoll plejer kompetittiv. Hija raġuni li s-soltu dal-aħħar staġuni kemm ilu magħna kien dejjem jiskurja fl-opening day. Però ovvjament Salah illum ma skorjax fl-opening day, però rajna wkoll li kontribwixxi 12 darba fl-opening day kemm ilu li naqat ma' Liverpool eżempju llum ukoll il-kontribwixxi kif aktar quddiem bil-pass ta' Mohamed Salah. Pass sabiħ, pass perfett, pass eżatt. Kien allaki wkoll Mohamed Salah meta laqat il-lasta kien ħajamel ballun eċċellenti u kif ukoll kien il-plejer li skorja t-tieni gol però ġie mħassar għal raġuni ta' offside. Wieħed għandu jżomm moħħu li regola ġdida tal-offside ma ġietx adapted għal Premier League, jiġifieri l-offside għadu jiġi kalkulat bħalma kien fl-istaġuni ta' qabel ġewwa il-Premier League. Rajna wkoll is-Szoboszlai li kien jagħtem f'mumenti tajbin anke passes tiegħu kienu tajbin, forsi għamel naqqafaw iżejjed, McAllister kien tajjeb ukoll, Gakpo rajni out of position, Diogo Jota ma għamilx dak l-impatt li għamel is-soltu u speċjalment ukoll naħseb li għandu naqqa xi inġeri żgħira il-mod kif rajna aktar kmieni illum waqt il-partita bejn Chelsea u Liverpool ġewwa Stamford Bridge. X'rajna aktar waqt il-logħba, rajna l-Van Dijk li reġa' jtrajtu għalija qed jiġi fl-aqwa tiegħu. Forsi wkoll ir-responsabilità ta' captain qed tiżommu aktar kawt fid-diviża fil-pożizzjoni tiegħu ta' difensur. Konate għalija wkoll huwa plejer tal-futur, plejer li ħajkun qed jagħmel differenza kemm mal-Liverpool kemm man-Nazzjonal huwa blata fuq wara fast, jiġifieri u kien hemm dak kien id-difensur li għena ħafna nevitaw ċertu goals mill-attakki li bdew jattakkaw Chelsea Football Club. Trent Alexander-Arnold ma kellux logħba mill-aqwa, però xorta waħda ma kienx qiegħed ħażin fil-pożizzjoni ta' right back illum huwa meħiltu kollha. Robertson rajnieh li għall-bidu tal-partita bata ħafna, anzi most of the match kienet ibati ħafna, però fl-aħħar nofsija kien aktar qiegħed hemm biex ikun jaqqat id-difiża u ma jgħaddux iċ-Chelsea kif iridu daqsajjetta waqt il-logħba. Jiena ukoll raħat pexilli daħal Ben Doak huwa plejer li nħsibu għandu potenzjal għalkemm irid ikun jibbalkjana aktar ħabba s-saħħa tal-Premier League. Kif ukoll nibqa' ngħid Luis Diaz huwa plejer li ma għandu dik is-saħħa biex ikun qed jilgħab fil-Premier League. Ellison kellu logħba tajba, għamel żewġ saves importanti, il-Chelsea overall għalija personali kienu kemm xejn aħjar mill-Liverpool ġifieri, imma jiena għalija din logħba li ħriġna b'wieħed ma' Chelsea li tranġaw ħafna minn staġullata huwa riżultat tajjeb. Is-sena l-oħra niftakru li r-riżultat konna bdejna wieħed u bdejna bl-iskor ta' wieħed mal-Fulham, ġifieri ma kienx riżultat tajjeb mal-Fulham, skużawni ta' 2-2 mal-Fulham, wieħed ma' Chelsea logħba li ħlisna minn fuqna u wieħed mill-big guns tal-Premier League. Jiena għallum ħani qafaw, mhux ħanoqgħod nidħol fil-kontroversja tal-penalty, sekkemx penalty għax qalu kien hemm Chelsea fottewna. Jiena għalija l-ewwel handsball ta' Jackson kien penalty. Ħafna minnhom qalu li għax forsi kellu idejh kienet inevitable li ċaqlaq idejh u t-tieni wieħed li kien hemm il-handsball ukoll ma kienx penalty għax dak il-ħin Szoboszlai kien offside. Però ukoll li qabel ma nkompli u nagħlaq il-programm ta' Mixzone għallum nixtieq ngħid li Harvey Elliott ukoll għamel id-differenza fin-nofs u kien wieħed mill-fighters li beda jiġġieled u l-aħħar fil-fatt l-aħħar x'inhu tal-Liverpool fin-nofs kienu ħafna ħjar aħla. Għax
inti daħħalt midfielders u ma daħħalx attakkant bħalma forsi kellna il-Cody Gakpo għalkemm Cody Gakpo għamel l-aħjar li seta, però kontroll fin-nofs tibqanet ma kien hemmx. U nisperaw li sal-logħba li mista l-Premier League naraw li il-Liverpool ikunu għamlu żewġ akkusti ġodda li jistgħu jgħinuna. Ma nistgħux naqbdu u nagħmlu l-istess żbalji li għamilna s-sena l-oħra u provajna nagħlqu għal is-supporters bit-transfer ta' Artur Melo, però nemmen li Klopp qal qabel ma beda l-istaġun biex nafdaw il-klabb u lesti li jagħmlu ħajkun hemm dawk milli qal tax jifhem li ħajkun hemm dawk il-transfers incoming li ħajkunu importanti ħafna. Kif ukoll il-bieraħ kif qal Fabrizio Romano, Virgil van Dijk ukoll qal il-klabb mhux il-klabb biss, mhux l-owners biss u mhux managers biss, imma anke l-players iridu li jidħlu aktar players ta' kwalità fejn hemm innuqqas bħalissa fil-positions tal-Liverpool. Jiena llum ħaniqafaw nixtieq ngħidilkom li bħas-soltu ħankunu qegħdin niltaqgħu magħkom nall-erba li ġej fit-8 meta Ġan is-supporter il-YouTuber ġdid tal-Manchester United ħajkun qed jagħti reazzjoni tiegħu għall-logħba bejn Manchester United u Wolverhampton. Il-logħba tintlab għada, jien qed nagħmel recording tiegħi llum eżatt wara l-logħba il-ħadd u nawgura u le mhu nawgura xejn lis-supporters tal-United xiġifieri nawgura supporters tal-United. Nawgura lis-supporters tal-United li jkollhom logħba tajba. In-dimita min nixtieq nirringrazzja l-sponsors tagħna li huma l-Katalan, Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Dawn huma sponsors tagħna għal dis-sena kif ukoll dejjem ma tinsewx biex tagħmlu subscribe fuq YouTube u tkunu tistgħu taraw l-episodji tagħna recorded fuq YouTube. Jekk forsi tkunu tliftuhom live waqt il-programm nifsu. Jien nirringrazzjakom, nisperaw li jkollna staġun ferri flimkien li supporters tal-Liverpool taqtawx qalbkom nemmen li żewġ players oħra jiġu u ngħidilkom you never walk alone u grazzi tal-li segwejtu.